Il-Partit Nazzjonista se jkompli jagħmel dak li hu sewwa li x'pajjiżna għandu bżonna. Kien dan il-messaġġ ewlieni li waslu x-Shadow Minister Claudette Buttigieg u l-kandidat tal-Partit Nazzjonista l-elezzjoni tal-Parlament Ewropew li Buġejja Bartolo waqt attività politika li saret il-ħadd filgħodu fi ġnien l-istazzjon Birkirkara. Claudette Buttigieg appellat biex il-Prim Ministru jagħmel dak li hu sewwa u min hu responsabbli wieġeb għal emilu u jerfa' ir-responsabbiltà politika. Minn dak id-diskors tal-Prim Ministru jiena nasal għal konklużjoni waħda. La hu l-Istat u la hu stess qali hu minu mini irid iwieġeb għal emilu, mela aħna nistennew li jkun il-Prim Ministru stess li jwieġeb għal emilu u din hija xi ħaġa li aħna qegħdin nistennew li għandha issir mill-aktar fis possibbli. U dan kollu Claudette Buttigieg wedet li l-Partit Nazzjonista se jkompli jaħdem għaliex pajjiżna għandu bżonn lil kull membru nazzjonalista. Minħabba tiegħu li Buġejja Bartolo qal li jaspira u les biex jaħdem sabiex il-Malta u Għawdex ta' għada ikunu aħjar minn dawk tal-lum. Kien hawnhekk fejn Buġejja Bartolo wiegħed li jiġri x'jiġri huwa se jaħdem favur pajjiżna kemm lokalment u anke barra minn xtutna fl-Unjoni Ewropea. Nemmen li Malta għandi tkompla tieħu rwol ewlieni fin-negozju ta' paċi u sigurtà fir-reġjun Mediterran, filwaqt li tassigura aċċess għal mezzi tad-difiża. Nemmen li Malta għandha tieħu ħsieb li żgħażagħ ikollhom id-dritt għal saqaf fuq rashom la darba jaħdmu bil-għaqal u ta' kondotta tajba. Nemmen li Malta tista' tibni b'mod għaqli, intelligenti u b'sens estetiku. Nemmen dan kollu filwaqt li nagħti kelmti li bl-għajnuna Alla u tagħkom naħdem sabiex din il-gżira tagħna f'nofs il-Mediterran jew fi kliem seħibna Little Rock in the Middle of the Mediterranean tkun isbaħ u aqwa. Chris Mamo għal Net News.